Jum minnhom Ġesu kien qed jiekol mad-dixxipli tiegħu u qalilhom biex jistennew Ġerusalemm għaliex il-mulej kien se jagħtihom rigal speċjali. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li huma kienu se jkunu xhieda mad-dinja kollha u jkomplu x-xogħol li hu beda fid-dinja. Imbagħad Ġesu tela s-sema quddiem għajnejhom u ttieħed fis-sħab tas-sema. U tela s-sema kif kien qalilhom qabel u waqt li kienu qegħdin iħarsu żewġ anġli darulhom u staqsewhom x'qegħdin tħarsu lejn is-sema. Ġesu qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Wara li raw lil Ġesu tila s-sema għand il-missier, id-dixxipli marru lura Ġerusalemm. Hemmhekk għadu flimkien f'post f'kamra ta' fuq. Kien hemm id-dixxipli, xi nisa, Ġesu u ħbieb oħra ta' Ġesu li kienu jiltaqgħu flimkien biex jitolbu. Wara l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, id-dixxipli qattaw il-ħin tagħhom jitkellmu ma' Alla. Jum minnhom il-ħbieb ta' Ġesu kienu miġbura flimkien fil-kamra ta' fuq jitolbu. Meta qam ħoss bħal tarigħ qawwi mis-sema illi mela d-dar fejn kienu qegħdin. Hekk kif ippruvaw jaraw x'ġara, iħarsu lejn xulxin, deru bħal ilsna tan-nar li għadu fuq kull min kien qiegħed hemm. Dan kien ir-rigal li Ġesu wedhom l-Ispirtu Santu. Meta mbagħad fetħu ħalqhom bdew jitkellmu b'lingwi differenti, lingwi li qatt ma kienu tkellmu bihom qabel. Dan ġara bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li kien hemm ġewwa fihom. Ġerusalemm kienet mimlija bin-nies li kienu ġew mill-bogħod tal-festa ta' Pentekoste. Dawn in-nies bdew jisimgħu lid-dixxipli ta' Ġesu jitkellmu b'lingwi differenti. Xi nies inġabru ħdejhom u bdew jisimgħuhom. Kull meta d-dixxipli bdew jitkellmu, kulħadd beda jifhimhom, anke l-barranin. Imma kif jista' jkun? Bosta nies baqgħu skantati u bdew jippruvaw jifhmu x'ġara. Imma oħrajn bdew waqqgħu għaċċajt lid-dixxipli u bdew jgħidu li kienu fis-sakra. Pietru ħareġ mid-dar u beda jitkellem ma' dawk li nġabru ħdejhom. Spjegalhom għaliex bdew jitkellmu b'daw il-lingwi. U qalilhom li din kienet ħaġa li kienu ilhom jistennew għal żmien twil. Hekk kif kien hemm miktub fil-kelma ta' Alla. Pietru spjega li Ġesu dak li kienu qatlu xi jiem qabel kien liben ta' Alla u qam mill-mewt u tela s-sema. Pietru qal: ħalli kulħadd hawnhekk f'Iżrael ikun jaf li Alla bagħat lil Ġesu illi intom dan sallabtuh, dan hu Alla u l-Messija. In-nies semgħu il-messaġġ ta' Pietru u dan laqathom. Huma qalulu: x'irridu nagħmlu biex insalvaw? U Pietru qalilhom il-messaġġ sempliċi tal-Evanġelju: warbu id-dnub, duru lejn Alla u tagħmdu fl-isem ta' Ġesu biex bekk jinħaffrilkom dnubietkom. Pietru kompla jgħallem u fakkarhom fil-weda li d-dnubiet tagħhom jistgħu jinħaffru u sejħilhom biex jitamdu huma it-tfal tagħhom u daw kollha li bdew jemmnu f'Ġesu. Fakkarhom biex ineħħu minnhom dak li kien ħażin. Madwar 3000 persuna semgħu il-messaġġ ta' Pietru, emmnu u tagħmdu. Huma wkoll iddeċidew li jkomplu x-xogħol tad-dixxipli ta' Ġesu u s-sejħa biex iħobbu lil xulxin. Għalhekk dawn in-nies bdew jiltaqgħu flimkien, jitolbu u din għadha nagħmluha sal-lum. Dan il-jum kien it-twelid tal-Knisja.